Rigward il-metrika qabel ma tanalizza l-vers, l-ewwel jeħtieġ li tanalizza sew u tiċċara l-kwistjoni tal-vokali anaptittika. Fi ftit kliem x'inhi l-anaptissi? L-anaptissi jgħidula wkoll epentesi vokalika u tfisser iż-żieda ta' vokali li mhijiex etimoloġika, jiġifieri mhijiex parti mill-kelma propjament. Dan huwa fenomenu grafiku. Il-fenomenografiku jiġifieri rigward l-spelling. Issa, irridu nżommu qudiem għajnejna illi ħafna sekli qabel illum il-grafija ma kienx standardizzata. Allura pratikament kulħadd kien jipprova jikteb kif iħoss jew kif jidirlu. Fl-isqalli miktub, l-anaptissi tokkori ħafna, ngħidu aħna l-kitba supera, trid tinqara supra. Hemm xi eżempji antiki fil-Malti? Mela, ħanibdilek l-ewwel bl-użu ta' sqallija. U għaliex l-użu ta' sqallija? X'dak iż-żmien kull min jikteb aħu Malta kien, speċjalment dawk li kienu notara jew jaħdmu fil-liġi, kienu jew jistudjaw hawn Malta taħt għalliema Siċiljani. Jew inkella kienu jmorru jistudjaw sqallija. Allura għalhekk aħna rridu naraw sqallija x'kien jiġri għax il-modell kien hemmhekk u dawna kienu jitgħallmu hemmhekk. Dak iż-żmien propjament laqqas l-isqalli ma kienu jitgħallmu, kulħadd kien jitgħallem il-Latin biss, sas-Settecento, jiġifieri sas-seklu 18, l-uniku lingwa li kienet tiġi malma fl-iskejjel li ma kienux skejjel bħal tal-lum imma vera ftit kienu jkunu l-istudenti għax ma kienx obbligatorja l-iskola. Dak iż-żmien kulħadd kien jitgħallem il-Latin biss. Allura meta jiġu biex jiktbu bil-Volgari, kienu jgħidulu, il-Volgari jiġifieri l-lingwa tal-poplu li kienet differenti kullum kien, dawk kienu jgħidu mela issa nipprova u nara di tiffittjax fl-iskemi tal-Latin. Allura meta kienu jiktbu kliem bl-isqalli, in-notara ġeneralment kien ikollhom bżonn jiktbu kliem bl-isqalli għaliex għax ġeneralment jekk inti qed tgħid fejn fin testament ta' xi ħadd u għandek il-lista tal-oġġetti li għandu d-dar. Tajjeb jew nkella d-dota, il-lista ta' x'se tieħu magħha di l-arusa. Jidħlu ħafna oġġetti li fi żmien il-umani ma jidhrux, jew fil-dizzjonarji tal-Latin ma jeżistux. Allura dak li jkun kien jiktibha skont kif jismagħha. Fis-sqallija għandna pereżempju votarisi, li hija votarsi, maritarisi, maritarsi, dirimillu, tirarisi, balata, kinisja, kamula, kirikopa, karamuċu, makaluba, magazzenu, misida, daw kollha fl-isqallija daw ġew miktubin. Jekk ngħidu kif huma fil-Malti tal-lum, insibu jew bit-Taljan tal-lum, votarsi, maritarsi, dirmelo, tirarsi, blata, knisja, kamla, kirkoppa, karmuċu li huwa żarmuċ, maħaluba, makluba, magazzenu, maħzen, misida, msida, eccetera. Dak fis-sqallija. Aw Malta, da żmien ta' li kien jikteb Brandano stess u oħrajn bħalu, kollha kienu jużaw din il-teknika li ddaħħal vokali biex tissepara dawk il-konsonanti illi fil-Latin rari jirrikorru dej xulxin, per eżempju MT, MS, allura jagħmlu lek misida jew metalix u dal-affarijiet. Per eżempju affarijiet li kliem li nsibuhom f'reġistri notarili, mhux propja f'dil poeżija biss. Għandek mitarrife li hija l-imtarfa, marsa xiloku li huwa xlok, marsa xlok. Għandna moramma li hija mramma, makazeni li huwa maħzen, merkelet il-mos li hija merħlet il-mos. U Wettinger isemmi wkoll kliem bħal misiraħ li huwa misraħ, miġarru. Issa jiena qed nagħmel ħażin qed naqrahom sempliċement biex inġiblek l-eżempju. Għax huma waqt li kienu qegħdin jaqrawhom daw dik il-vokali anaptittika kienu jarfuha u jaqbżuha. Allura kien jgħid mtarfa, marsa xlok, misraħ, mġar, mħabba, mnajdra, msida. Għaliex hija importanti l-analiżi tal-anaptissi fil-kantilena? Importanti għax bekk biss il-versi jistgħu jiġu ridotti għal endekasillabi. Inkella jkollna versi ta' 15 jew 14 il-vokal, il-sillaba, illi huwa vers li ma jeżistix. Tajdli għaliex importanti illi nżommu mal-endekasillabu. L-ewwel ħaġa għax it-tradizzjoni
hija dik Latina ta' dil-poezija. Jekk hijiex ispirata minn Spanja jew minn Sqallija jew mill-Latin, hija punt dibattibbli, ma nafux fil-fatt, qed infittxu patterns. Jiena ngħid pattern eżatt preċiż bħal di li huwa 6 versi, 4 versi, 4 versi u 6 versi, ma rnexxilix insib. Mkien, però l-kantilena, u għalhekk jgħidilha kantilena Brandano, kellha skemi pjuttost liberi, fis-sens li ma kienx passunett bil-fors 14 vers, jew l-kanzoni bil-fors li tkollok stanza u stanza u stanza, jew inkella ballata li jkollok il-ballata u r-ritornell. Di xaktarx li zjed li tixbaħ ngħidalija jien il-ballata imħabba l-fatt illi għandek dik il-kwartina fin-nofs. Għax skont l-emendazzjo li għamilt jien taħħa għawek ma nix 6-4-4 u 6, ma 6-4 u 6 bħala pattern. Għax il-kwartina hija ripetuta. Allura, meta qed tażel di, inti il-poeta Sqalli ma kienx il-poeta tal-Medjoevu ma kienx liberu bħalmu l-poeta tal-lum. Dika l-iżjed ħaġa diffiċli biex infiham l-istudenti tiegħi. Għax illum il-ġurnata mdorri naqraw il-poezija ħna bil-mentalità post-romantika. Il-romantiċi bidluha il-mod ta' kif tikteb il-poezija. Il-medjevali le, il-medjevalista kien, poeta medjevali kien wieħed li jislu l-nifsu bħala artiġan, iżjed mill bħala artist, u għalih is-simmetrija kienet importanti ħafna. Issa, meta poeta se jibda jikteb medjevali, se jagħżel il-forma tal-poezija li se jikteb. Allora, hawnhekk da għażel ovvjament l-endekasillabu. Għaliex l-endekasillabu għax di poezija serja. Il-topic tagħha huwa pjuttost serju, anzi trist, dan huwa lament. Allora, il-fatt li dana naraw jekk humiex endekasillabi jew le, jista' jurjulna biss l-anaptissi. Inneħħu t-tikek minn taħt il-versi li għandek hawnhekk, pereżempju għaru, u tara kif kważi kollha barra da u da għandhom 11 il-sillaba. Jiġifieri huwa probabbli li l-versi tal-kantilena jkunu endesillabiċi kif jinkonkludi Oliver Frigieri? Ma Oliver Frigieri mhux propju konkluda hekk. Oliver Frigieri qal li xi wħud minnhom huma endekasillabi għax ma applikax ir-regola tal-anaptissi. Però bl-anaptissi huma kollha jistgħu jiġu ridotti għal 11 il-vers. Barra daw it-tnejn kif għatlek. L-ewwel wieħed xidew il-qata u fen ħajran. Dik il-fen u dik ix-xi huma żewġ sillabi żejda. Issa di teżisti, huwa fenomenu rari ħafna fil-poeżija medjevali Taljana, rari ħafna imma teżisti u jgħidula anakrużi mobile. Il-poeta mid-dera, jiġifieri Pietro Kaxxaro, kien jaf biha di u ħad din il-libertà li daħħal l-anakrużi mobile darbtejn. Forsi tista' tagħti xi eżempji fejn tokkor l-anaptissi fil-kantilena? Mela, li nista' nara, pereżempju, jinara, hawnhekk għandek kitatili u mektatilix. Dan huwa każ interessanti ħafna għaliex. Għax għandek l-istess verb. Naħseb li llum il-ġurnata jiġi l-verb taqta, tajjeb, jew taħti, għax il-ħ u l-k kienu jirrappreżentawhom bl-istess konsonanti. Allura għandek kitatili li fiha l-anaptissi u mektatlix fi għandek il-kt miex separata. Għawek tidher ċara li l-k u t qed jaqtaħħom minn xulxin. Għawek le. Għawek f'miħallimin li huma mallimin fil-fatt għandek konsonanti u emme. Għandek oħrajn rmitni, għandek żmen li huwa żmien ma jgħidulek bit-zi, ħamra imma hekk edha rappreżentata bil-waj u aħna ikonna tentazzjoni naqrawha ħamira. Timajt u tumajt fej il-fatt li l-vokali anaptittika hija differenti darba i u darba u, turi kemm verament m'hemmx regoli fissi u kemm verament din il-vokali hija żejda għax mhijiex fil-kelma fiha nnifisha. Għax kull kien jgħid dejjem timajt u mhux daqqa timajt u daqqa tumajt. U hemmhekk sempliċement qed idaħħal vokali atona tkun dejjem mingħajr aċċent għax inkella ma tistax tinġabar flimkien biex jissepara daw il-gruppi konsonantiċi. Konsonanti ma' emme, konsonanti ma' emme ma' konsonanti oħra, ti ma' k, ti ma' enne u ki ma' t.
Dawn huma ħsejjes li jinħassu goffi bil-Latin, allura min qed jikteb iħoss li għandu jdaħħal vokali bejniethom. Fid-dawl ta' din l-osservazzjoni, għaliex Pietru Kaxxaru għamel użu minn din il-vokali anaptittika? Sempliċiment għax kien qiegħed jikteb kliem li mhuwiex Latin. Kieku kien qed jikteb bil-Latin ma kienx ikollu bżonna. Nafu li Brandano stess qalilna li dak kien poeta li kien jikteb anki poeżiji bil-Latin, mhux veru. U dik kienet l-abitudni grafika tiegħu. Aħna llum il-ġurnata ħafna drabi tara studenti li jagħmlu żbalji jinnalem Italjan anke fit-Taljan, però naħseb li anke fil-Malti jsiru daw li juru li qed iħossu meta jiktbu l-influenza tal-Ingliż. Allora eżek xi ħaġa li huwa bl-Ingliż idaħlu awtomatikament forma grafika anke fil-Malti jew fit-Taljan. Nistgħu naraw pereżempju fl-isem ta' tfajla li hija Stefania pereżempju sawa. Stefania jekk isem bit-Taljan jikteb bl-F, però ħafna jekk tgħidilhom it-tifla tiegħi jisimha Stefania, jabdu u jiktbu ilek bil-PH, għax imdorrin Stephen jagħmluha bil-PH. Hemmhekk għandek dan il-fenomenu għaddej u tinsiex m'hemmx regoli fissi, ġifieri qed jikteb m'għandux gwida, m'għandux dizzjonarju tal-Malti, ma jeżistix laqas grammatika, allura qed jimxi bil-widna u bl-abitudni tal-għajn. Waqti imra